L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tinkwieta li l-ħaddiema li qegħdin fuq il-COVID Wage Supplement qegħdin komdi u ser jippreferu ma jaħdmux. Din il-preokkupazzjoni bbażata fuq skorrettizzi kbar urija d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Joe Ellis li fil-Parlament talab lill Ministru għall-Finanzi iserraħlu moħħu li l-ħaddiema tal-COVID Wage Supplement mhux ser jippreferu joqogħdu jpappuha minn fuq l-istat flok jaħdmu. Jista' l-Ministru jsarħilna rasna illi min qed jieħu l-wage supplement m'għandux disincentive milli jagħmel xogħol utli u jidhirlux il-Ministru illi l-Gvern għandu jikkonsidra illi jagħti inċentiv lil imprenditori privati illi jibdew ħadmu nies li fil-preżent qegħdin fuq il-wage supplement u li forsi qegħdin komdi fuq il-wage supplement. Għal din id-dikjarazzjoni, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana stqar kif dintur in-nuqqas tarfien tad-deputat tal-KAP Bernard Grech dwar il-COVID Wage Supplement u għannota kif il-ħaddiema Maltin u Għawċin mhux talli mhumiex sanguisugi tal-Istat kif qed jipprova jpinġihom il-Partit Nazzjonalista iżda dawn qed jingħataw l-għajnuna waqt li qed ikomplu jaħdmu f'setturi milquta sew mill-pandemija. Mr. Speaker, niddeja nkun ċiniku fil-risposti tiegħi, ma nispera xi darba l-PN ikun fil-Gvern ma tkunx inti l-Ministru tal-Finanzi. Il għaliex mill-mod kif qed poġġi l-mistoqsija tiegħek jidher biċ-ċar illi qiegħed turi li ma tifhimx x'inhu l-wage supplement għaliex il-wage supplement propju qed jingħata sabiex iwieżen dawk in-nies li huma attivament fix-xogħol mhumiex qegħdin jirreġistraw, mhumiex qegħdin ifittxu xogħol alternattiv, huma nies li qegħdin jaħdmu mhux il-business tagħhom jew ta' min itaħaddimhom intlaqat bl-aktar mod ħażin, allura aħna qed naraw illi dawn in-nies jibqgħu fix-xogħol. Waqt li kien qed jagħmel il-mistoqsija parlamentari, id-Deputat Nazzjonalista Joe Ellis qal ukoll li mhux vera l-Gvern kellu war chest għal żmien il-pandemija. Id-diskors li sar illi għax kellna war chest huwa kollu inveritier. Dan għalkemm laqal tal-Gvern sabiex juża r-riserva li kien ġemma wassal biex fi żmien il-pandemija seta' jimplementa settijiet differenti ta' għajnuna li fost l-oħrajn waslet sabiex pajjiżna isalva mal-100,000 impjieg fi żmien meta l-qatt kompla jiżdied madwar id-dinja. Dan b'kuntrast ma' pajjiżna fejn anke f'dan iż-żmien ta' sfida kompla jnaqqas il-qatt għal livelli bla preċedent.